It-tfal tal-lumet jitalmu jużaw mezzi elettroniċi bħal smartphones prattikament momenti wara li jitwildu. Kemm ta' tiħarsa madwar kull probabilità li tara tfal minn età żgħira ħafna mqabdin mal-mobile tal-mama jew tal-papa biex jilagħbu xi logħba jew jaraw xi video. Għal tfal li jattendu l-iskola, it-teknoloġija toffri diversi benefiċċji. Computers jistgħu jintużaw biex jagħmlu riċerka, jilagħbu logħob edukattiv u jtejbu l-ħiliet lingwistiċi. Televiżjoni u DVDs jistgħu joffru programmi bħal dokumentarju u materjal edukattiv ieħor. Anke l-logħob tal-computer jista' jinkoraġġixxi ħiliet ta' żvilupp bħall-koordinazzjoni bejn l-idejn u l-għajnejn. Iżda dawn il-mezzi elettroniċi jistgħu joffru xi żvantaġġi wkoll. Skont studju li saru ħin twil quddiem it-televiżjoni jew computer, ġie muri li jinterferixxi mal-irqad, jiġifieri kemm torqod u tiqpar jieqed. Urew ukoll li problemi ta' attenzjoni fit-tfal jistgħu jkunu assoċjati ma' wisq ħin quddiem l-iskrin. Jistgħu jikkontribwixxu għall-inqas ħin ta' kwalità mal-familja jew għall-interazzjoni wiċċ-imwiċċ. Tfal li jaraw ħafna televiżjoni huma aktar probabbli li jkollhom marki aktar baxxi fl-eżamijiet u jaqraw inqas kotba. Użu eċċessiv jista' jwassal għall-inqas attività fiżika u riskju akbar ta' obeżità fit-tfal. Allura x'inhi s-soluzzjoni? It-tfal xorta jistgħu gawdu mit-teknoloġija iżda għandu jkun hemm il-limiti. Għandna nagħlmuhom ukoll li hemm ħafna forom alternattivi u divertiment. Dawn huma xi punti kif nistgħu noħolqu bilanċ tajjeb. Tpoġġix TV fil-kamra tat-tifel jew tifla tiegħek, meta tfal mhumiex jaraw programm speċifiku, itfi t-televiżjoni. Żommu mitfi waqt il-ħin tal-ikel u speċjalment meta jkunu qed jistudjaw jew jagħmlu l-homework. Illimitalhom il-ħin quddiem l-iskrin. Kun speċifiku fuq l-ammont ta' ħin li t-tifel jew t-tifla tiegħek jistgħu waqattaw jaraw it-televiżjoni jew jilagħbu l-kompjuter, użhom dan l-ammont. Sibu modi differenti ta' kif tqattaw ħin bħala familja mingħajr is-sem tat-teknoloġija bħal xi board games, qari, kotba jew xi ħarġiet ukoll barra jew f'bandli jew anke fil-kampanja. Din ir-rokna ġiet imwassla lilek bi xewqa tajba ta' Pampers.